Rapport tal-Eurofound l-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għar-riċerka dwar it-titjib tal-kundizzjonijiet tal-ħajja u x-xogħol ippubblikat studju komprensiv tal-impatt tal-pjan imsejjaħ Fit for 55 u li sab kif pajjiżna se jkun fost il-ftit fl-Ewropa li se joħloq żidiet fl-impjiegi kawżat tal-qalba l-ħadra. Dan l-istudju li rrapporta dwaru l-Gazzetta Kulħadd huwa ntis li wassal għal tnaqqis ta' 55% fit-tniġġis fost l-Istati Membri sal-2030. Biex jintlaħaq dan il-għan se jkun hemm bżonn bidliet sostanzjali fl-attività ekonomika u ferm aktar effiċjenza fejn jidħlu emissjonijiet u użu ta' enerġija. Minkejja din l-isfidi l-esperti Ewropej jikkonkludu li sal-2030 il-qalba ambjentali mistennija żid l-impjiegi Ewropej b'madwar 204,000. Dan ifisser żieda ta' madwar 3% fuq iż-żieda antiċipata fl-impjiegi li kieku ma jseħħux il-bidliet li se jwassal għalihom il-pjan Fit for 55. Filwaqt li bħala medja l-Fit for 55 se jkun qed iżid l-impjiegi u imbassar li fit 12 pajjiż il-qalba ambjentali xorta se tnaqqas l-impjiegi. Dan għax se jkunu qed jintilfu impjiegi f'settur bħal minjieri, raffineriji u kostruzzjoni. L-akbar telf mistenni fil-Latvja fejn se jitilfu 0.5% tal-impjiegi kollha fil-pajjiż. F'pajjiżi bħal Polonja se jintilfu ma' 3/4 tal-impjiegi kollha fis-settur tal-minjieri. Fil-każ ta' Malta l-impjiegi se jiżdiedu b'0.25% u biss fl-Italja u Spanja li hu mbassar li l-impjiegi jiżdiedu brata akbar minna. Iżda mbassra f'Malta mistennija li tkun l-aktar fis-servizzi imma anke fil-manifattura, l-enerġija u l-kostruzzjoni lokali se jkun hemm impatti pożittivi. Il-maġġoranza tat-titjib fl-impjiegi se jkun f'karrieri bħili toljin, anke fil-livell terzjarju. Intant l-esperti Ewropej jindikaw li pajjiżna għandu bżonn jagħmel investiment ta' madwar 20% tal-ġid nazzjonali aktar biex jilħaq il-miri ambjentali. Dan u ferm inqas mill-kważi 35% żieda li trid issir bħala medja madwar l-Unjoni Ewropea. L-akbar żieda li se jkun hemm bżonn hi fil-Litwanja li se jkollha bżonn iżid l-investiment b'aktar minn 90% tal-ġid nazzjonali. Malta għandha ssitt l-inqas bżonn ta' investiment simili u jirrifletti l-fatt li diġà saru bidliet kbar bħal pereżempju l-qalba l-gas u l-proġetti tax-shore-to-ship. Fil-fatt l-intensità ta' tniġġis li jsiru għal kull €1,000,000 fi produzzjoni f'pajjiżna hi ferm limitata u Malta għandha ssitt l-inqas livell ta' emissjonijiet minn fost il-pajjiżi Ewropej. Il-pajjiż bl-ogħla livell relattiv ta' emissjonijiet għal kull €1,000,000 attività ekonomika u l-Bulgarija b'livell 5 darbiet dak ta' pajjiżna. Ir-rapport tal-Eurofound jinnota li Malta se tkun il-pajjiż bl-akbar żieda fl-impjiegi ġenerali sal-2030 b'żieda ta' xi 2.8%. Din ir-rata kważi 10 darbiet dik imbassra għall bqija tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt li mill-impatt tal-Fit for 55 f'madwar 8 pajjiżi l-impjiegi mistennija jonqsu fis-snin li ġejjin bl-akbar tnaqqis ikun dak ta' madwar 1.1% fil-Latvja. Anke fil-Ġermanja l-impjiegi mistennija jonqsu b'xi 0.2% filwaqt li fi Franza mistennija żieda limitata ta' 0.6% jew 5 darbiet inqas minn Malta. Anke fejn jidħol tkabbir ekonomiku u mbassar li Malta tkun pajjiż bl-akbar espansjoni. Dan hekk kif hu proġettat li tkabbir reali ikun ta' 3.9% madwar 4 darbiet iżjed mid-tbassir għall-Unjoni Ewropea.